Minn din il-ġimgħa l-istamperija tal-gvern beda proċess ieħor b'rabta mal-elezzjoni dak tal-istampar tal-polozz tal-vot. Fil-proċess qed jiġu stampati t-13 il-polza skont id-distretti. Fl-ewwel parti jiġu stampati 5 voti fuq folja waħda li mbagħad jinqataw f'polozz individwali. Dan il-proċess mistenni jieħu sa nhar it-tlieta biex jitlesta, imbagħad jerġgħu jingħaddu il-polozz kollha. B'kollox qed jiġu stampati 452,375 polza tal-vot.